Fid-dawl ta' nuqqasijiet kbar li preżenta r-rapport A Better Social Return dwar in-nuqqasijiet fl-Isptar Mater Dei, One News staqsa lil kelliema l-Oppożizzjoni dwar is-saħħa Claudio Grech jekk jaħsibx li l-Oppożizzjoni għandha twieġeb jew toffri spjegazzjoni. Claudio Grech ma rafx li r-rapport preżenta nuqqasijiet seri, iżda wara ftit stqar li jekk kemm il-darba jirriżultaw nuqqasijiet, min huwa responsabbli għandu jwieġeb u jinżamm kontabbli. Jekk tajt li forsi għalli ma nuqqasijiet, tajt inkun nista' nibda nirrispondilek waħda. Però tittajt. Ir-rapport jgħid fidi jekk inpoġġu bil-qedaw naraw waħda nsibu nuqqasijiet. Għandkom twieġbu għalihom jew le? Kollha jiena nerġa' ngħidlek, il-pożizzjoni tagħna hija ċarissima jekk hemm nuqqasijiet li jinvolvu ser u jinvolvu irregolaritajiet, il-Gvern imissu immedjatament idaħħal mhux illum ta' xħareġ ir-rapport meta sabhom lill-Pulizija u lill-Awditur. Però mhux fuq ser qed nistaqsik, pereżempju mismanagement ta' mediċini expired, tħossi għandkom twieġbu jew le? Jiena li qed ngħidlek huwa sempliċi. Jekk inti hemm affarijiet li huma regolari, jekk hemm mismanagement, jekk xi ħadd kellu jieħu deċiżjonijiet u ma ħadhomx, dak huwa deċiżjonijiet ta' management. Intant il-Ministru għas-Saħħa Godfrey Farrugia diġà ħabbar li nieda żewġ bordijiet ta' investigazzjoni li għandhom jindirizzaw nuqqasijiet li ġew żvelati fit-tmexxija tal-Isptar Mater Dei.